Koppja magħrufa fl-Awstralja dom kemm tellaw filmati ta' vaganza tagħhom f'pajjiżna fejn faħru sbuħija li sabu tistennihom f'din l-ewwel darba li kienu hawn. Ix-xeni tagħhom iduru jgawdu s-sajf Malti fuq il-profili personali ta' tnejn fuq il-pjattaforma TikTok fejn diġà rawhom ma' 300,000 ammiratur servew b'mod awtomatiku għal reklam għal pajjiżna li qed igawdi mill-aħjar riżultati turistiċi fl-istorja nazzjonali. L-Awstraljana Jessie Renee Winter ta' 27 sena u l-aruż Brittaniku tagħha ta' 25 sena Will Young magħruf aħjar bħala Farmer Will saru popolari partikolarment fl-Awstralja fejn ħadu sehem f'edizzjonijiet separati tal-programm televiżiv Love Island. Il-filmati minn Winter u Will juruhom fostna jgawdu x-xenarji f'diversi nħawi li jiddistingwu lil pajjiżna waqt li wkoll attendew il-ħamis nhar Santa Marija għall-avveniment mużikali tant mistenni ta' Summer Days fil-Park Nazzjonali f'Taqali li attira eluf kbar lejh, inkluż barranin. Fil-kummenti tagħhom huma qalu li Malta hi waħda mill-aqwa destinazzjonijiet li wieħed għandu jżur fis-sajf u anke matul is-sena kollha. Fil-Belt Kapitali Maltija l-koppja semmit li kelb bninu tipiku li daqu u waqt li gawdew il-klima staġjonali baqgħu impressjonati li żjed biżbuħija tal-bajja tal-Blue Lagoon f'Kemuna waqt dawra fil-post abbord yacht. Fid-deskrizzjoni tal-filmati tagħhom Winter u Will qalu li sabu mħabba ġdida f'ħajjithom bl-isem ta' Malta. Fl-aħħar jiem ukoll ġie rrappurtat minn One kif koppja oħra famuża magħmula mill-kantant tal-band The Wanted Max George u l-maħbuba tiegħu l-attriċi Macy Smith li tieħu sehem fis-serje tal-BBC EastEnders iddeskrivew il-vaganza f'pajjiżna daqs kieku qegħdin fuq set ta' xi film.